Sassuolo 1 Inter 2. Logħba b'rebħa sofferta, imma naħseb li fl-aħħar mill-aħħar rebħa kienet ukoll mistħoqqa. U llum nixtieq nibda billi niftaħ naqra l-kanuni fuq settur ta' partitarji interisti fejn ser ngħidilhom. Issa qed taraw kemm importanti dak il-plejer li fis-sajf ridtu tneħħu għax skontkom ma kienx useful. U llum kellu jaqlana minna l-logħba dak l-ispiċċut ta' Edin Dzeko. Jew u kellu jaqlana minna l-logħba dak l-ispiċċut. Dak il-plejer li skontkom ma jiswix Karlin u ma tux tajjeb għall-kawża tal-Inter. Illum tgħidilkom ir-risposta. Jien għalhekk dejjem emmint illi Edin Dzeko huwa utli għall-inqas dal-istaġun għall-kawża interista. Vera, l-età kontrih. Vera li forsi rendiment tiegħu m'għadux dak li kien qabel. Imma guys, meta nafu li għandna attakk fl-emerġenza, meta nafu li Bigrom għandu rikaduti fuq rikaduti wissa aktar xtaqqas mal-Barcellona mu ħanaraw fuq il-bank imma d-direttura jidħol dirett ma' Salernitana. Meta nafu li Korrea laqqas tazza temu qed jiswina, illum insertajna għandna lil-da-Sinjur illi skurja iż-żewġ gols fil-momenti deċiżivi illi kellna bżonn biex nirbħu 3 punti fundamentali għal ġlieda tagħna biex nidħlu mal-ewwel erba'. Voldiri, fil-fema tiegħi rebħa naħseb li kienet mistħoqqa. Nerġa' ntenni. Rajna diversi affarijiet pożittivi llum sa fl-aħħar beda Onana. Forsi issa nistgħu ngħidu illi il-transizzjoni bejn il-lasti ser issir għalkemm anki jiena milli rajt Handanovic ukoll ma sabx oġġezzjoni jew ma qadx joħloq problemi għal ġid ta' dressing room, volli minn daqshekk Samir nirringrazzjak tal qed tikkopera, imma ifhem iż-żmien sfortunatament jgħaddi għal kulħadd u għalik ovvjament kellu jgħaddi ukoll. Mill-bqija ifhimni. Onana llum beda ma naħsibx kellu debut ħażin il-Cameronis fis-Serje A, ħanajdu hekk bħala debut fis-Serje A ma naħsibx li kien debut ħażin. Dina għamel dak kollu li huwa wkoll possibbli biex l-Inter nirbħu l-logħba u nirbħuha b'ċertu wkoll kompattezza. U naħseb illi illum Onana għandna ngħidulu grazzi ma kienitx logħba waw ħanagħmluha ċara, imma bħalma dejjem ngħid l-goal average ma jeżistix. Mhix problema tal-kritiċi, jiena l-aqwa li jiġu 3 punti. U fl-Italja u fis-Serje A jiġu kif jiġu, l-importanti li jiġu. Ma jinteressanix. Mill-bqija. Però ir-rebħa waslet u ukoll il-ħini tal-gowl l-ewwel wieħed kien tajjeb iżda qabel mill-ewwel taqsima u t-tieni gowl ġie kif beda jittawwa lidu dak il-gowler ta' Sassuolo illi meta jilgħab kontrina dejjem irid itina l-kedet. Din id-darba irnexxielu wkoll imma fl-aħħar mill-aħħar is-sur konsilji kellu jerġa' jiġbor il-ballun mix-xibka t-tieni darba biex hekk il-logħba tista' tgħid barħadni allura d-dar. Konsilji erġa' prova jew inkellek trid tilagħba ta' Benji Price għandek il-logħbit l-oħra tal-kampjonat. Plejer ieħor illum daħal tajjeb kien Mkhitaryan illi dina u dina ħafna u naħseb illi jagħmel input sew biex il-logħba tintrebaħ bis-Inzaghi. Ħanibqgħu nitwewru ma' kull karta safra li naqilgħu. Għażlan illum kont inti jielu hux. Għażlan kont inti jielu.
Vera għala karta safra, imma din il-biża misa twassal għal imkien. Jiddispjaċini, imma din il-biża misa twassal għal imkien. Rridu nitalmu nirriskjaw. Ejwa, rajt, għala karta safra, sfortunatament il-karta safra ma parti minn logħba Inzaghi. Ma nistgħux nagħmlu mod ieħor, jiddispjaċini. Biss, ejja ngħidu l-bidla tagħtu raġun għax ma tfejnu tiegħu u Mkhitaryan dina ħafna. Riskju wkoll illum il-coach li qed nitkellmu fuqu fid-difiża, vera tgħidu li kien mill-logħba ma tal-Barcellona nhar it-tlieta u turnover irid isir. Biss jiena di-parti tiegħi nemmen li il-priorità għandha tkun il-kampjonat anke jekk issalli korma jnaħseb illi bye. Fil-fatt jien kif rajt il-line-up qed D'Ambrosio, Acerbi, Bastoni. Ma tantx laqatni, onestament. Ma ħanajdu hekk, ma kellhomx logħba ħażina tlieta li huma. Voldi Rej, Bastoni forsi għandi naqgħa tal-Menzer fuqu fejn kont Sandru, fejn kont fil-gow ta' Frattesi. Fejn kont. Erġejt ħallejtu waħdu. Ma nistawx. Coverage. Diġà mentajtlek fuqha mar Roma l-ġimgħa l-oħra. Nimmarkaw naqra ħjar Baston. Kapaċi. Jew kapaċi. Naqra in-noti illi kelli plejer ieħor illum id-diżappuntani kien Lautaro ma jista' jiskurja b'xejn. Jew jitfawoli, jew fil-fatt Martinez ilu ma jiskurja mit-30 ta' wissu fil-kampjonat mal-Cremonese li għal-attakkant u janixfa twila biss ikolli nammetti Lukaku qed jinħass. Nemmen li la jidħol il-Belġijan se jkollna logħbi aħjar, se jkollna u forsi r-riżultati jerġgħu jaqbdu jiġu b'kontinwità. Biss fit-tieni ħafu ma tkun aħjar milli konna fl-ewwel wieħed fil-fema f'ira u mli tiegħi. Jiġifieri minkejja tbatijiet l-importanti t-3 punti. Ħalli issa naraw naqra l-avversarji l-oħra tagħna ser jagħmlu hemm Milan Juve, in-Napli jidhir li missa logħba faċli fuq il-karta l-omenu mal-Cremonese, hemm Fiorentina Lazio li tista' tkun importanti ħafna għal żona Champions, jiġifieri u Roma jmissa mal-Lecce fuq il-karta m'għandix tfalli. Volli hemm ċertu logħbiet li jistgħu jdawru il-klassifika. Nala bħas-soltu bil-intikom il-voti tiegħi għal din il-logħba, Onana 6.5, D'Ambrosio 6, Acerbi 6.5, raġel kellu logħba tajba, Lex Lazio, Bastoni 6 nieqsa, 6- biex niftehmu, Dumfries 6.5, Azlani 6, Barella 6.5, il-sista l-lum oġobna ħafna, anke għala ħafna fouls. Ċalanoglu 6, ma tajtulu ġast tal-inkoraġġiment, għax fil-ferma tiegħi ma tantx minnu l-lum il-ħelwa tat-tork. Di Marco 6, Dzeko 8, Lautaro 5.5, Mkhitaryan 7, Skriniar 6, Darmian 6 u Gagliardini mingħajr vot. Inzaghi illum intuħ 7 anki għal fatt illi l-bidla Mkhitaryan Azlani ta' raġun lilu u mhux lil min bħali beda jgerger illi beża mill-karta s-safra. Nota finali qabel ma nagħlqu, illum ħadd ħafna pjaċir illi fl-Interclub Malta fejn bħassoltu kun qed nara l-logħob rajt attendenza tajba. Nuħu pjaċir illi anki nara diversi supporters tal-Inter jiġu l-klabb insofru flimkien għax ġeneralment il-logħob tal-Inter huma sofferenza sħiħa u wkoll ngħidu kelma fuq l-andament tal-logħba u l-andament ukoll ta' sitwazzjoni fil-pjaneta Inter. Ħadd ħafna pjaċir illi rajdi l-attendenza, jalla l-attendenza tajba ma tkunx just a one-off għax illum konna s-sib fit-tlieta imma nibqgħu narawha b'mod regolari. Jiena wara din in-nota ħanieqaf hawnhekk kemm infakkarkom żewġ affarijiet. L-ewwel nett dan il-video minn ftit ieħor ser jidħol fuq il-paġna uffiċjali tagħna ta' YouTube fejn hemmhekk ser ikollna ħafna kontenut
illi jinkludu l-video logs u il-programmi kollha illi kollha. Tajjeb nafżakom illi ċertu kontenut minn din il-ġimgħa, il-kontenut tal-YouTubers, speċjalment fi tlu bitu nofs il-ġimgħa, ser jidħol direttament fuq il-YouTube channel tagħna. Jiġifieri, ovvjament aħna ħanitfgħu il-links fuq Facebook, imma importanti illi segwu b'mod regolari x'qed ngħidu fuq YouTube, ħalli u qed nitellaw fuq YouTube, ħalli ma titilfu żgur ebda mill-kontenut illi ser ikollna sew tiegħi għalkemm jien tiegħi se nibqa' nħroġ live kif ukoll ta' diversi YouTubers li għandna nhar it-tnejn ukoll fil-programm Mix Zone ser ikollna id-debut ta' Jude Gawki bħala il-vuċi uffiċjali tal-Kamra Sportiva għal Manchester United. Minnaħa tiegħi jien nerġa' anzi intom se jkollkom terġgħu titwekkew bija għada filgħodu wara il-Grand Prix tal-Ġappun fejn hemmhekk imbagħad ser noħorġu bl-analiżi tal-tellieqa illi jista' jkun tara l-Max Verstappen isir champion tad-dinja. X'nistedilkom iżjed fejn l-logħbiet tal-Inter niltaqgħu l-erba' wara l-logħba mal-Barcellona. Il-weekend tajjeb il-kulħadd u bħalma dejjem ngħidu nel bene e nel male noi tifiamo sempre internazzjonali. U nota finali tarmuħx il-Dzeko għax dis-sena ħajaqdina. Ħudu ħsieb.